Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco sarlu xogħol fi proprjetà tiegħu minn kumpanija ta' wieħed mill-persuni li jissemmew f'Panama Papers. Xogħol li jmur lura l-2011 u li De Marco ma ħallas għalih sakemm f'Marzu li għadda din il-kumpanija bdiet tissemma brabta ma' investigazzjoni li sejħet fit-Times of Malta u li fiċ-ċentru tagħha hemm l-eks direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers. Dakinhar mill-ewwel kienu qamu mistoqsijiet kbar dwar De Marco li min-naħa tiegħu żamm f'ommu midbuq. Iżda l-każ kien żvelat mill-Malta Today il-ħadd filgħodu u Mario De Marco kellu jammetti li kien biss issa li talab il-kont ta' 34,000 euro f'xogħlijiet li jmorru lura sa 5 snin. Dan ifisser li kienu qegħdin isiru mingħajr ma jħallas għalihom fi żmien li hu kien parti mill-kabinett. Ix-xogħol sar minn Redmap Constructions li s-sit tagħha huwa Pierre Sladin, persuna li fl-aħħar ġimgħat issemmiet b'rabta ma' trusts fil-British Virgin Island u anka il-Panama Papers. Din hija l-istess kumpanija li fl-2009 bniet il-bini tal-Progress Press fl-Imrieħel, bini li jilqa' l-kumpanija li tippubblika Times of Malta u li De Marco huwa membru tal-fondazzjoni li hija l-ikbar azzjonist fiha. Mal-Malta Today De Marco ammetta li ma kienx ħallas għal xogħol li saħansitra beda 5 snin ilu għax skontu baqa' xi jsir u m'għandux għaġla. Iżda fil-verità jirriżulta li talab li jħallas meta saret pubblika l-aħbar ta' kumpaniji fil-British Virgin Islands li fost oħrajn għandu Adrian Hillman, l-eks direttur maniġerjali ta' Allied Newspaper. Fil-fatt jirriżulta li l-kumpanija ta' Sladin għamlet ukoll xogħol mingħajr kumpens għall-istess Hillman u uffiċjali għolja oħra ta' Times of Malta. Fosthom dak li qed jimla post Hillman, Michael Rizzo, u s-segretarju tal-bord Clint Calleja. Din mhux l-uniku rabta ta' Sladin ma' Times of Malta, tant li fakkar li akkwista wkoll bini minant kumpanija Allied magħruf bħala Canberra House. Bejħ li biex sar kien hemm l-involviment ta' ditta legali ta' Mario De Marco. L-istess ditta legali li Redmap, il-kumpanija ta' Sladin, fiċċet bosta drabi għal konsulenzi. Meta fl-aħħar ġimgħat ħarġu allegazzjonijiet fil-konfront ta' Adrian Hillman u ċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru, il-Partit Laburista kien staqsa jekk De Marco tkellimx mal-kap tiegħu u Simon Busuttil u jekk qallux kollox. Dakinhar De Marco kien wieġeb biss billi qal li hu m'għandux jaqsam ma' tmexxija ta' Times of Malta. Iżda issa qed jirriżulta li l-fatti li għandu jwieġeb dwarhom De Marco huma ferm ikbar minn hekk.